Aziz Malti, Hallum, Erba Mia och Erba och Erbaingsana Ilo, Misserietna, Repho, Wetefakru, Jum, Storiku, Fein, Uma Repho, Assedio, Sih, Nittorok, Musulmani. Il-fraternita u l-imħabba lejn il-pajjiż kienu veri. Huma ċarċlu demhom sabiex aħna nieħdu pajjiż ħieles u mhux maħkum mill-barrani. Aħna rridu niddistingwu ruħna minn dawn ta' qabilna, dawn iż-żewġ partiti soċjalisti. Fil-waqt li La Valette kien jispara lil Jostaladu sabiex jiddefendi l-pajjiż. Huma qed jibgħatu lil niesna mili l-bot mingħajrna sabiex jiddaħlu kontra l-volontà tal-poplu tagħna nies Afrikani illegali. Huma kompliċi ta' assedju sieket li qed jifni l-pajjiż li qed ibidlu minn wieħed Ewropew kif weduna għal wieħed tipikament Afrikan. L-8 settembre għandu jkun l-uniku festa nazzjonali. Mhux partiġġan bħall-indipendenza ta' meta l-Malti sar arbi, jew l-oħra li s-sinifikat tagħha qadni sallu ma nistax nifhmu. Dan għandu jkun il-jum li jaqgħad il-Maltin. Jum li jfakkar ġrajja importanti ta' meta xtutna u missirietna salvaw dan il-pajjiż, salvaw l-Ewropa minn ħakma Musulmana. Aħna se nibqgħu għaddejjin b'din il-battalja kontra l-arroganza u l-ardir ta' dan l-establishment għaliex nemmnu li tassew aħna l-uniku moviment Malti b'interess veru u sinċir lejn pajjiżna u lejn il-poplu tagħna. Viva Malta! Viva Malta! Prosit! Thank you.